Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Jina, mux bil-istatwa ta' u semmewni l-istatwa ta' ċas araw. Xorta nuhu gost u l-aktar li nuhu gost u meta naqra xi ktib bħal dan. Ħanaqralkom jismu Ġazun u l-ġezza tad-deb. Naħseb interessanti dan il-ktib. Fis-saltna mbeda ta' Kolċi kienet tgħix prinċipessa sabiħa jisima Medea. Kienet kapaċi tagħmel isħarijiet. In-nies ta' Kolċi ma tantx kienu jafu jgħixu. Medea xtaqet li kienet tgħix x'imkien aħjar. Jum fost l-oħrajn Medea rad ġifen bl-isem ta' Argo, dieħel fil-port. Il-kaptan tiegħu kien Ġazun, il-prinċep tal-Greċja. Ġazun kienu jnexxielu jeħles lill-baħħara qalbina tiegħu, l-agronauti minn bosta perikli. Islim qal Ġazun b'vuċi għolja. Ġejna hawn biex insibu t-teżor, il-ġezza tad-deb u nieħduha magħna l-Greċja. Imbagħad it-tiju tiegħi, raġel mill-ar, ikollu jrott is-saltna lill-missieri li huwa is-sultan bidritt. Il-prinċipessa Medea dibismet. Din kienet ix-xaqqa f'moxta biex titlaq minn Kolċi. Iżda se tittarantop. Missieri s-sultan qatt mhu se jħallik tieħu l-ġezza tad-deb qaltlu. Jemmen li dik iġibilna x-xorti imma jien nista' ngħinkom. Medea ħadet lil Ġazun għand missiera. Missier qaltlu. Dawn l-irġiel ġew ifittxu il-ġezza tad-deb. Tajjeb ferm, qal is-sultan. Iżda ma tħasseb xejn. Kien hemm ħafna qalbenin li jippruvaw jieħdu t-teżor, kollha kienu spiċċaw mejtin. Trid tiżra dawn iż-żerriegħa fl-għalqa wara l-palazz tiegħi, ordina s-sultan. Ilqa' u lil Ġazun tefalu borża tal-ġild. Attent, wissietu l-prinċipessa Medea, dawk iż-żriera huma snin ta' dragun. Joħroġ mill-art itfalu ġebla kbira. Ġazun għamel kif kien ikkmanda s-sultan u xerret is-snin id-dragun madwar l-għalqa. F'daqqa waħda l-art bdiet tirtot. Idejn ta' skeletri xirfu mill-ħamrija u Ġazun sapruhom dawwar minn armata soldati tal-waħx. Nibża. Ġej xi ħadd. Ummi ma min din nibża minna aktar minn dol qed naqraw għax di tikkmanda kollox fil-palazz.